Fl-aħħar 5 ijiem tqasmu aktar minn nofs id-dokumenti tal-vot ta' dawk eligibbli li jivvutaw fl-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu li ġej. It-tqassim tal-voti bib mill-Pulizija beda nhar it-tnejn li għadda u se jibqa' sa nhar il-ġimgħa li ġej u sa issa tqasmu madwar 57% tad-dokumenti tal-vot b'kollox hemm 355,025 persuna li huma eligibbli li jivvutaw f'din l-elezzjoni. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt qal li dan l-andament fit-tqassim tad-dokumenti tal-vot u wieħed aħjar ikkumparat ma' elezzjonijiet nazzjonali oħra. F'daw il-5 ijiem li għaddew minn nhar it-tnejn sal-bieraħ il-ġimgħa tqasmu iktar minn 200,000 dokument tal-vot, ġifieri dawk huma 57% tad-dokumenti tal-votazzjoni u fadal ovvjament 43% l-oħra. It-tqassim ħajkompli matul das-7 ijiem li fadal, inkluż is-Sibt u l-Ħadd, u l-aħħar ġurnata ta' tqassim bib tkun nhar il-ġimgħa 11 ta' Marzu. Il-ħinijiet nfakkar huma bejn 8 ta' filgħodu u s-sija u jkomplu bejn 3 u 9 ta' billejl. Importanti li f'kull residenza jkun hemm persuna adulta li tkun tista' tirċievi d-dokumenti tal-votazzjoni residenti ta' dik id-dar. Imbagħad minn nhar il-ħamis 17 ta' Marzu jibda tqassim tal-voti mill-assess ta' kull lokalità. Madankollu Gatt saħaq li kemm jista' jkun għandhom jitqasmu voti bib dan sabiex jonqos l-influss ta' persuni li jmorru jiġbru il-voti mill-assess tal-Pulizija. Huwa fakkar li min għandu xi problema dwar il-proċess elettorali jista' jċempel lill-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 20901531 jew 20901528. Intant bħalissa jinsabu wkoll miftuħin in-nomini għal kandidati għall-elezzjonijiet ġenerali li ma' nominazzjonijiet jibqgħu miftuħin sal-ħadd 6 ta' Marzu.